U ġiet fuqi id il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u editni f'nofs il-wiet. Dan kien miżowt bl-Adam. U għaddieni dawra mejt madwarhom u kien hemm kotra kbira mxerda mal-wiet u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-mulej qalli: "O bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja?" Jien weġibt: "Sidi mulej, dan inti tafu." U qalli: "Ħabbar lil dan l-Adam u għejdlu: O Adam nixef, isma' l-kelma tal-mulej." Hekk qal sidi l-mulej: "Ara, jien se nġib fik ir-ruħ, inti terġa' tgħix, u nqiegħed fik in-nervi u ntellalek il-laħam, u niksik bil-ġilda u nqiegħed fik ir-ruħ. U inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena il-mulej." Imbagħad ħabbart kif ordnali u jiena u nħabbar instema' ħoss u ara l-Adam tqanqal u kollha bdew resqin lejn xulxin għadma lejn għadma. Jien ħarist u ara ġew fihom u qalli: "Ħabbar lir-ruħ, ħabbar o bniedem u għejt lir-ruħ hekk qal sidi l-mulej: Ejja ruħ mill-erba' tirjieħ tad-dinja, onfoħ fuq dawn il-mejtin ħajerġgħu jieħdu l-ħajja." Jien ħabbart kif ordnali u r-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq riġlejhom, eżerċtu kbir fuq l-kbir. U qalli: "O bniedem, dan l-Adam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara huma jgħidu: Nixef Adamna, it-tama tagħna qebet, inqridna għal kollox." Għalhekk ħabbrilhom u għejdilhom: "Hekk qal sidi l-mulej: Ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom poplu tiegħi u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja."